Fadal biss l-aħħar irtokki sabiex jiżżanżnu żewġ blokok ġodda fl-iskola medja tan-Naxxar. Dawn il-blokok se jintużaw b'mod temporanju sabiex mis-sena skolastika li ġejja jilqgħu fihom aktar minn 500 student u studenta mill-iskola primarja tan-Naxxar. Dan ifisser li l-Induction Hub tan-Naxxar se jiġi relokat fil-Higher Secondary tan-Naxxar. Ma' TVM News, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Matthew Vella qal li dan il-proġett jagħmel parti minn programm fermusa ta' modernizzar fl-iskejjel tal-Gvern. Tul l-aħħar 3 xhur allura x-xhur tas-sajf il-ħaddiema fil-Ministeru tal-Edukazzjoni ħadmu il fuq minn 500 proġett li l-valur tagħhom huwa ta' kważi 2 miljun euro. Dan huwa investiment sabiex meta issa jidħlu lura l-edukaturi tagħna kif ukoll it-tfal isibu skejjel f'ambjent aħjar. Kemm fl-iskola primarja tal-Pjetà u anke fl-iskola sekondarja taż-Żejtun saru wkoll diversi interventi ta' tisbieħ ftit qabel jilqgħu l-istudenti u l-edukaturi fis-sena skolastika l-ġdida. Ix-xogħlijiet kollha saru mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Sal-aħħar ta' kull sena nkunu għamilna pjan sħiħ tax-xogħlijiet kollha mhux biss li ħajsiru matul ix-xhur tas-sajf iżda li ħajsiru matul is-sena. Tajjeb li ngħidu li bejn Jannar u Ġunju allura meta kemm it-tfal kif ukoll l-edukaturi jkunu fl-iskola saru il fuq minn 400 proġett. 500 oħra matul ix-xhur tas-sajf sa Settembru nkunu lħaqna il-KPI tagħna ta' 900 proġett. Żied jgħid li fix-xhur li ġejjin se jitnieda programm ġdid sabiex dan l-investimenti jissedda u jkompli jipprovdi l-aħjar kwalità ta' skejjel għall-istudenti u l-edukaturi.